Sinjuri għawek għaddejna u koll għal diklija t tiġrija tal-program, t għal zwima tal-klassi bronz, kif edna kolla franċizi għawek f'din l-tiġrija il li qed biex kol biex tibdel wieħed mill-kampjonati li jaktar ma jkunux jistaw jisiru. Din l sena biex bekk bil-numru 1 taraw li lawek il-Flower Turgo, 2 Diego Gil bil-numru 3 Dile Demarso Marso numru 4 bombat konfli 5 bombom bl-6 gris dun 7 fast bomben bil-numru 8 Elegant Demani, Mani, numru 9 Dog Delormeri, 10 Fox Trot Maybi, 11 Verdi De Charm, 12 debutant Express Novo, 13 Dog Delojo, 14 Divon Demonso, 15 Diodokan, 16 Ekler. Winner għawek bid-uffiċjali ta' din il-tiġrija u jara il-bidu tajjeb għal numru ta' il-fostom. L-aktar veloċi wa fast bonvent il bid numru 7 l joħroġ veloċi għal neteni il-barbara mimur mill-ewel fil-kman ta' din il tġrija u flower turgo li mar mill-ewel. Emmek fil-tini post, ek kif zwim l ohrajn un-bat edin jisibu il-pozizjoniet taħħom aktar l-ura ma dawn. Zmim li għedin javvanza u kolt li fuq il naħata ta' barra għedin taraw li l-elegant demani manili fil-mkien manu il-baldakini jasala fil-uċċata tal grup ta' parteċipanti biex bekin nexilu u kol jihu il-kman ta' wek għedin taraw infatti ikun elegante manijie li jmur fuq u minn dak li huwa il-zimel fast bon ventum bat wara dawn flower turgo manna ħata barra għanna u koll l-avvanz emmek ta' Charles de Giorgio per mezz ta' Grisdun li bħalissa jinsab nejn fuq naħta barra fil mikxuf wara u koll t parteċipanti johraf din il-fazi tal-tiġrija din naraw emmek u koll wara il-zimel fil mikxuf dak li huwa il-zimel emmek ta' John Cortis propju koll tira tajjeb bon bon blu segu bat dog l-ormeri li tila bsaħtu tlita fuq naħta barra jibda l-attaku kol Express Novo f'din il-fazi tal-tiġrija kif edin taraw dawn iżmimel ikomplu javvanzaw tlita fuq il-naħa ta' barra biex bekk, finalment kun dejem elegant demani li għati l din il-tiġrija għawek sam il-sanajdu għek dritt tal faċċata tal-dawra l-ewel dawra għadin naraw il-li ikompli il diffikultà biex iżid tiegħu. Hemmhekk wara dar il-leader fast bon vedet in exilu jagħmel dan iżomm it-tieni pożizzjoni qegħdin jattakaw mbagħad żwim mal-oħrajn flower awer tulgoq qed jipprova l dell l naħa ta' barra issa mar fit-tieni pożizzjoni li stess jagħmel hemmhekk bon bon blu għal John Cortis bħalissa fir-raba post tila tajjeb ukoll Fox Trot Maybe f'din l-istadju u Express Novo wara żwim li kienu qegħdin tlieta fuq il-naħa ta' barra minn ta' ġewwa qed isib l-ispazju Tony Demanuele permezz ta' kon. Bon fli li jissa nista najdu għek pozizjoni ta' wara xilu wara fast Bon vent elegant demani mani sissa għet li l-kullħad ġew għagġa nista najdu għek specialment ta' wara il-baldakino għek jibda l-sprint finali ti għaw jiftaħ pero li l-fast Bon vent manna ħata rejk kol zimmel oħrajn u Trot maybe però li għet oddi fuq Marko de Bono għek per mezz ta' Foxtrot maybe Foxtrot maybe għek jorox fox Foxtrot maybe min dak li juma għemmek elegant demani kifu kol divini demon mal- li ta' barra Divin demon xilu kol il-laħa fit tini pozizjoni finalment pero ikun għawek Foxtrot Maybe il-li rebbie. Foxtrot Maybe u Marco De Bono min divini demon u dak li juwa elegant demani it-tiret pozizjoni raba post skuzawni umbat għal Flower Turgo mal naħa -għewa. Utaraut, li naħa ta' ġewwa kif stajtu tarawt mim il-lizbaħ tiġrija li baħat kumpatta immens ferba li kena madnar 12 il zimel għet jistilet għarreb ta' din it-tiġrija, finalment l-aktar veloċi ikun Foxtrot, maybe, u Marko Debono li jirreġistra u koll li t-tini tal-ġurnata bħala ġerrej.